Eku tal-qtil ta' ta' 6 ulied f'Raħal Ġdid, delitt li seħħ is-sena li għaddiet bir-raġel akkużat Michael Emanuel jibda għaddej ġuri quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera. Ir-raġel mill-Kosta tal-Lavorju qed jgħid li ma kienx f'sensieħ meta huwa qatel lil Maria Lourdes Aġus. L-akkużat ta' 29 sena illi kien ilu jgħix mal-vittma 3 snin der kalm meta daħal fl-awla bidejh marbutin. Bl-avukati tal-għajnuna legali Mark Santu Dustin Camilleri jinformaw lill-qorti li l-klijent tagħhom xtaq wieġeb li huwa wettaq dan l-att minħabba li ma kienx stabbli mentalment. Michael Emanuel qed jiġi mixli bil-qtil brutali f'Settembru tal-2018 fejn Aġus mietet malqa. Wieħed mill-prosekuturi mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, l-Avukat Charles Merċieqa, spjega lill-ġurati fuq xiex kellhom jiddeċiedu. Il-prosekuzzjoni minħa tagħha qalet illi f'dak il-lejl l-akkużat qatt jaħseb fuq dak li ġara u dam sa' 7 ta' filgħodu tal-għada biex mar jirrapport tal-mewt tal-marant il-pulizija. Il-prosekuzzjoni qed tagħmel ukoll mistoqsijiet fuq l-istat mentali tal-akkużat. Miġnun jew giddieb hija d-domanda li tlisnet fl-awla quddiem il-ġurati. Michael Emanuel huwa il-missier ta' 3 mis-6 ulied li kellha l-vittma. Qabel inqatlet, l-akkużat allegatament kien wettaq abbuż fiżiku u mentali fuq is-sieħba tiegħu għal xhur sħaħ u anke fuqhom l-istess vittma illi għandha 64 sena.